Ma kienieċ deċiżjoni faċli, ma stajtx inlaħħaq bix-xogħol ta' sindku xogħol personali u mal-familja. Ex-Arma One News l-ex sindku ta' Birzebbuġa Kevin Barun ftit minuti wara li fuq Facebook ħabbar li se jirreżenja minn kariga ta' sindku tal-lokalità. Barun qal li raġunijiet ta' familja wasluh biex itemm il-kariga. X'minhom tkun kontra qalbek għax ix-xogħol ta' sindku kien għal qalbi ħafna, jien dejjem inħobb ngħin, dejjem provajt nagħmel aħjar għall-lokalità, imma meta tista' tqis li kważi bejn familja, ix-xogħol u sindku għandek 3 full-time jobs, impossibbli tagħmilhom kollha f'ġurnata. Jiġifieri imbagħad qed tiddeċiedi x'inhuma l-prijoritajiet fil-ħajja u timxi skont il-prijoritajiet. Fis-sena u nofs li dan bħala sindku, l-akbar sodisfazzjon għal Kevin Barun kienu inizjattivi żgħar li ħall-kunsill u li jagħmlu differenza bħal xi rampa u tranġar ta' bankina. Sodisfazzjon akbar kien li ra twettiq tal-pitch tal-water polo u l-ground tal-futbol u tneħħija tat-tankijiet tal-ħażna tal-gass. Dak kien sodisfazzjon ukoll li minnaħa tal-Gvern ċentrali ma konniex minsejjin bħalma konna qabel. U ovvjament konna inna nistennew dejjem ħajsiru ma qabel tara ma temmiex kultant. Aħna wkoll konna mdorrijin fi żmien ieħor fejn iva ħajsir xi ħaġa 10 snin, 15-il sena u dejjem għadhom ġejjin. Meta tara li f'inqas minn 3 snin ground tal-futbol bedaw kien lest, pitch water polo bedaw kien lest. Rigward id-depo 31 ta' Marzu diġà hemm il-pjanti lesti biex ikun relokat, ġifieri ngħidu bomba ġon of Birzebbuġa. L-affarijiet isiru u mhux ġast wedjiet qabdu saru. Issa li ma ċandu l-pis ta' sindku fuq spallejh, Kevin Barun bħala resident iħares il-qoddim biex jigwadanja mill-proġett tal-enerġija. Ovvjament jien kont looking forward għax jiena qed Birzebbuġa, ġifieri ħankun qed ingawdi minn dal-pjan, ħankun qed ingawdi minn arja iktar nadifa u kontrarjament għal min prova jikkwota illi jiena reżenjat minħabba tanker, naħseb ma jafux jaqraw il-Malti mbasta jipprovaw jmexxu l-Malta. Kienu purament għal raġunijiet li diġà tajt. U ovvjament looking forward li l-power station tkun taħdem bil-gas biex jien bħala resident minn Birzebbuġa nkun qiegħed ingawdi minn ħajja. Kevin Barun temm jgħid li fil-waqt li ra li l-Birzebbuġa tinbidel f'temp ta' ftit żmien iħares il-qudiem biex bħala resident jgħix din il-bidla.